Il-Gvern Soċjalista f'Vernezija biex iwiegħed kollox lil kulħadd lejliet l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali għamel konferenza tal-aħbarijiet fejn ħabbar proġett fl-Imsida li lanqas biss jafu meta se jibda. Mistoqsija mill-ġurnalisti dawk preżenti kellhom jammettu li lanqas il-permessi għadhom ma ħarġu kif jiddikjara Gino Kawki, ex-deputat Laburista u manager tas Super One li llum huwa l-kap eżekuttiv tal-Grand Harbour Regeneration Committee. Meta hu ppjanat li jibda x-xogħol hawnhekk? Dependi l-permessi kemm ħajdumu biex jinħarġu. Hopefully l-aħħar ta' din is-sena jkun beda x-xogħol. Wara s-sajf. U minkejja li kellhom jammettu li jittamaw li x-xogħol jibda 8 xhur oħra, forsi xorta waħda għamlu konferenza tal-aħbarijiet ftit jiem qabel l-elezzjoni. Dan avolja d-diskussjonijiet dwar dan il-proġett ilhom għaddejjin mill-inqas sentejn. Il-proġett li suppost inkludi twessija tal-promenade li taqqat l-Imsida sa taxbiex se jwassal biex l-sajjieda jittieħdilhom passaġġ li fil-preżent jużaw biex jaċċessaw id-dajjes tagħhom. Il-Gvern Soċjalista kien sfurzat jagħmel din il-konferenza tal-aħbarijiet frott il-problemi li għandu fil-Kunsill Lokali tal-Imsida. Dan wara li konfoffa bejn il-Kunsillieri Laburisti ma' tmexxija tal-partit innifsu waslet l-eks Kunsillier Laburista fl-Imsida Lino Bartolo biex jippreżenta r-riżenja tiegħu minn kunsillier fisem il-Partit Laburista. Sadattant biex itellaw din il-konferenza tal-aħbarijiet saħansitra nħolqot konġestjoni tat-traffiku hekk kif il-vetturi tal-esponenti Laburisti imblokkaw is-slipway u persuni qrib il-Ministru Konrad Mizzi ordnaw lil xufier ta' trailer biex jistennihom għal nofsija mal-ġenb tat-triq qabel ikun jista' jniżżel id-dajsa.